F'pandemija kellna għalliema u edukaturi dedikati u ħabbrieka li jagħmlu sagrifiċċju baqgħu jgħallmu u jedukaw lil uliedna. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'attività politika fil-Melli ħalħat filgħodu fejn saħaq kif Gvern Laburista dejjem emmen u investa fl-għalliema. Dejjem emmint fl-għalliema u fl-edukaturi tagħna. Naf kemm minn Settembru Ottubru s'issa għamlu sagrifiċċju. U sinċerament grat lejhom. Is-sagrifiċċju li jagħmlu biex jedukaw l-tfal tagħna fi żmien li mhux faċli għall-pajjiż. Tlaqt mill-punt ta' prinċipju li ma stajniex inċaħdu l-tfal tagħna milli jattendu fiżikament l-iskola u li jkunu ma' sħabhom u jieħdu t-tagħlim tagħhom fil-klassi. Il-Prim Ministru nnota kif Gvern Laburista dejjem poġġa l-edukazzjoni fuq quddiem tal-ħidma tiegħu u dan der biċ-ċar fl-investiment ta' 30 miljun euro aktar fl-iskejjel biex setgħu jiftħu fl-aħħar xhur. U r-riżultat tal-li żammejna l-iskejjel miftuħin mhux illum se nħossuh, se nħossuh numru ta' snin oħra. Fejn it-tfal tagħna dawk it-tfal li kieku tilfu sena ta' edukazzjoni mandatorja se jkunu qed igawdu mill-benefiċċju li rnexxielna nżommu l-iskejjel tagħna miftuħin. Dr. Bela rrefera għal dak li qalet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika li l-ftuħ tal-iskejjel jgħin biex irrażżan it-tixrid tal-virus u li Malta kienet waħda mill-ftit pajjiżi li rnexxielha żżomm l-iskejjel miftuħin. Intant ftit jiem wara li l-Union Maltija tal-għalliema ħabbret strajk għall-għalliema kollha, il-Prim Ministru qal kemm ħassu dispjaċut b'din id-deċiżjoni u rringrazzja lil kull min f'din is-sitwazzjoni xorta daħal għax-xogħol. Nirringrazzja lil Monsignor Arċisqof u lil Professur Charmaine Gawci tal-kontribut ewlieni tagħhom biex seta' jintlaħaq il-ftehim li lħaqna. Iżda fuq kollox irrid nirringrazzja u grazzi kbira lil dak l-edukaturi u l-għalliema kollha li fil-jumejn tal-istrajk xorta marru fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Meta ta' ħarsa lejn is-sitwazzjoni mindu faqet il-pandemija f'pajjiżna, il-Prim Ministru ra kif dan il-Gvern dejjem kien trasparenti mal-poplu f'sitwazzjoni ta' kriżi. Għalli dan se jkun Gvern li jibqa' mfakkar li f'dawn iż-żminijiet ħareġ li ta' għajnuna għal eluf ta' ħaddiema, familji u negozji fosthom bil-ħlasijiet tal-pagi u anke bil-vouchers. Għall-poplu Malti u Gawci, il-Prim Ministru Malti kellu messaġġ wieħed. Nemmen futur sabiħ għal pajjiżna li ġej fuqna ma jdumx, bibtijaj, ejja ħalli flimkien nibqgħu nagħmlu l-aħħar sforzi, ejja ħalli flimkien nibqgħu solidali, nibqgħu naħsbu f'xulxin, nibqgħu nagħmlu l-aħħar mumenti ta' sagrifiċċji flimkien, nibqgħu nosservaw id-direttivi li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika ħanżommu lil xulxin imħarsin minn aspett ta' saħħa ħanibqgħu nħarsu l-ekonomija ta' dan il-pajjiż sabiex malli tgħaddi l-pandemija ssib pajjiż kumpatt b'saħħtu maqut ħalli naħarbu niġru l-qudiem.